Waqt laqa organizzata mill-moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ twasslu esperjenzi differenti ta' persuni li ffaċċjaw problemi familjari u għandhom ix-xewqa li jerġgħu jiżżewġu. L-istudji tal-Università ta' Malta juru li 61% tal-persuni separati f'pajjiżna jixtiequ jerġgħu isibu l-imħabba. Dawn m'għandhomx jiġu mċaħda mid-dritt ċivili u għandhom ikunu protetti bil-liġi, qalet dan Deborah Xkembri meta tkellmet dwar l-irwol li għandu l-Istat lejn dawn il-persuni. Stqarret li d-divorzju mhuwiex għal kulħadd iżda l-persuni li verament jemmnu fi żwieġ u għalhekk is-separazzjoni għalihom mhijiex biżżejjed. Fl-intervent tiegħu Jeffrey Pulicino Orlando qal li jekk id-divorzju ma jgħaddix f'pajjiżna huwa ser japplika għalih minnu fih barra minn Malta u kif inhi l-liġi bħalissa f'pajjiżna dan id-dritt ikun aċċettat. L-għada li ma tgħaddix għax ma japprovax il-poplu il-liġi ta' divorzju responsabbli permezz ta' referendum. Jiena ħanaqleb ir-residenza tiegħi għal fuq il-flat li għandha t-tifla tiegħi li tgħix l-Ingilterra. Wara 6 xhur napplika fuq l-internet ħbieb, fuq l-internet biex inġib divorzju u ħajġu rikonoxxu għaw Malta. Malta hija l-unika pajjiż fid-dinja li m'għandux divorzju legali iżda li jirrikonoxxi d-divorzju akkwistat minn barra pajjiżna. Deborah Xkembri qalet li jekk Malti jġib id-divorzju minn barra m'hemmx għalfejn jistenna 4 snin bħal liġi proposta. Ftit minnhom il-mara tkun mantnuta waqt li t-tfal qegħdin jikbru. Knisja u kemm ċivili tieħdu fuq ċertu ground Seracino Nglot, smajta minant fader Rene Camilleri li d-divorzju xi darba jrid jidħol. Mela għalfejn mhux issa? Mela għalfejn in-nies tal-lum mhux importanti daqs in-nies tada?